From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Frisem tal-Messier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sanktu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għadda fl-Ispiritu Sanktu kun ma'kom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejju nafu ħitijietna biex nittijaw tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nista' Alla li jista' jista' kollox. kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-email u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Hen għalina Alla li jista' kollox jaffrina din bidna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħinina, Mulej ħniena, Kristu ħinina, Kristu ħniena, mulej ħinina, mulej ħniena. nittolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna, inġibu ruħna kif jixraq lil festi tal-Eid, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jiexu is-Sultan flimkien mal-Ispiritu Sanktu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapiet tal-Lut u kif kienu miġbura miegħu qalilhom l-aħwa. Għalkemm jien m'għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra d-darawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm, dawn priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn stħarġu il-każ tiegħi u rridu jitilquni għax ma sabu li xejn li għalih kien jistħoq lill-mewt. Imma billi l-Lut żammew wiebes jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom biex tiġu ħalli narakom u nkellimkom. Għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' dawk kollha li kienu jiġu għandu. Ixandrilhom is-saltna talla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali.
Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Il-mulej u fit-tempju mqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu t-tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bnedmin jitfa' biex far għajnejh jiflihom. Flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot il-min iħobb id-dnewwa għax ġust il-mulej u jħobb il-ġustizzja. Wiċċu jdawwar lejn minu sewwa. Flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru da u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu mixi warajhom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien imted fuq sidej Ġesu u għalu: Mulej, min hu li se jittradik? Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu: U dan, mulej, x'issir minnu. Ġesu għalu: Inti x'inhi affarik jekk jiena irridu jibqa' sa ma niġi? Int imxi warajja. Jekk trid ix-xinieqa fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx se jimut. Mandankollu, Ġesu ma qalx li ma kienx se jimut. Imma biss, jekk irridu jibqa' sa ma niġi, inti x'inhi affarik? Dan huwa id-dixxiplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u li nkitib dawn il-ħwieġ u aħna nafu li x-xhieda tiegħu hi minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwieġ oħra li għamel Ġesu. Li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa bi ħaġa, naħseb li anqas id-dinja stess ma kienet tessaħħom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għalkemm li timxi wara Ġesu, tifisser li tagħmel ix-xogħol ta' Alla. Hemm distinzjoni importanti li rridu nafu. Din tidher b'mod ċar meta nagħtu qalbna u ruħna fix-xogħol tiegħu, iżda xorta waħda nispiċċaw niġu ippersjuġitati, miċħuda, nitsa minn appoġġ jew risorsi. Ħafna drabi meta insibu ruħna fi dawn iċ-ċirkunstanzi, inħossna skoraġġuti u sanħassitra abbandunati minn Alla. Ma njonxtux il-momenti fejn nistaqsu: Jekk kont qed nagħmel ix-xogħol tiegħu, għaliex qed niltaqa' ma' tant diffikultajiet? L-ewwel qari tal-lum jista' jkun ta' għajnuna u ispirazzjoni għalina. Pawlu li kien jagħmel ix-xogħol ta' Alla bi fedeltà spiċċa priġunier fid-dejn ir-Rumani.
wara li ġej arrestat fe Ġerusalem. Minkejja li kien innoċenti, il-lud xorta ridu jaraw miet. Pawlu kien jifhem li hemm differenza bejn Alla innifsu u x-xogħol li nagħmlu għalih. L-unika ħaġa li kienet tgħod għalih kienet li ibqa' mixi wara Alla tkun xi tkun is-sitwazzjoni. Anki fil-ħabs kompla juża kull opportunità biex jgħallem dwar Ġesu lil dawk li kienu jiġu għandu. Illum nitolbu il-grazzja li nibqgħu nimxu wara Ġesu. Jiġri xi jiġri ma inqabblux il-missjoni tagħna ma' dik ta' ħaddieħor. Ma inħallux l-ostakli, id-disappunti jew il-fallimenti iħawduna. Amen. Ninqaqdu fit-talb ma' Marija, mudell tal-Knisja, it-titlob maquda flimkien mal-Apostoli fl-istennija tad-don tal-Ispiritu Sanktu. Nitolbu u ngħidu, ismana mulej għat-talb ta' ibnek. Ismana mulej għat-talb ta' ibnek. Għal ulid ġodda li se jitnislu mill-fonti verġinali tal-Mamudija fis-solennità tal-lejt il-50. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' ibnek. Għad-don ta' rikonċilazzjoni u islim fil-ħolqien imqaddes bil-preżenza tal-Ispiritu li jagħti il-ħajja. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' ibnek. Għal-fejqan tal-moda u l-liberazzjoni tal-foqra li fihom ukoll jitlob l-Ispiritu tal-Qudusija. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' ibnek. Għas-safa tal-qalb u l-Qudusija permezz tal-Ispiritu tiegħek fostna, aħna li qed nistennew bil-fidi il-miġja tiegħu. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb ta' ibnek. U Alla Missie, intbat id-don tal-Ispiritu Sanktu lill-Apostoli tiegħek miġburin fiċ-ċenaklu ma' Marija ibnek Ġesu. Għati rilna bl-interċezzjoni tal-Verġni Marija li nikkonsekraw rilna infusna għal-qaddi tiegħek u inxandru bil-kelma u bl-eżempju l-opra tal-imħabba tiegħek fil-misteru tal-lejt ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom jkun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Nitobog muli biex l-Spiritu Sanctu fil-midja tijaw. Iħejjina għas sakramenti tijek għax u l-mafra ta' dinubit kolla. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nefa lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizuħaj il-mulej għalatana. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xirak ta' siw mulej misi għaddis għalla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tana li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj bi Kristu sidna. U wara li għamil imwit wera rilu innifsu bid-deħ li d-disċipli tijaw kolla u dimom tella is-sema biex jatina sem fil-ħajja tijaw ta' Alla. Għalek fidan il-feħ tal-lejt imxeret ma' kullimkien fid-dinja il-binet minn kolla imtriju bil-ena u l-qawwit ta' sema ma' seta tal-anġli jinsġulek inu ta' gloria u bla eda jitenulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tijek, osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Addis tassiu int mulej, inti lajn ta' ku u dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-baka tal-Ispiritu tijek, biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jinqata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħaj, qatsam tal-disċipli tijaw u għal. Hudu u kulu ikol minn dan, għax dan huwa ġismi li jinqata għalikom. Ekku kol wara l-ikra, ħal-kalċi reġa rat il-ħaj, tal-disċipli tijaw u għal. Hudu u ixobu minnu ikol, għax dan huwa il-kalċi ta' demi, tal-pazz ġdid li ibqa għal dejjem, id-dem li ixxeret għalikom, u għal binet minn kolla għal mafra ta' dinubid, għamlu dan tifkira tijie. Dan u l-misterju tal-fidi. Inħabbru l-mewt tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan tifkira ta' mjut u l-qawmin ta' sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni, u inrodulek ħaj għax oċbok til-qaqna għawn u dimek biex naqduk, u mitċokontana nitolbu li l-Spiritu Sanktu jaqatna fi ġisem wieħed rilna li nejdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Fitaka mulej fil-Knisja tijek imxeda mad-dinja kollha, u taqa flimħabba flimkien mal-Papa Lijun, Maris-of Tana Charles, Maris-of Joseph li jiejed jgħinu, u mal-ministri tijek kollha. Fitaka u kol fiħutna li raddu bit-tama tal-qawmin. Fitaka fil-mejtin kolla daħalom u dimek fid-dawl ta' sebtijek. Henna lina i kol nitolbu, għati rilna u kol il-wiet tal-ħajja ta' dijem. Flimkien mal-Verġni Mazza Alla Maria tal-Arus tana San Giuseppe, mal-Apostoli u l-Addisin kolla li jiexu fil-ħeberija tijek sa mil-bidu ta' dinja. Amel li maħħom infaħruk u inseppuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu, jinqata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma l-Spiritu Sanktu, kuġih u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu kif għalimna u ridna namlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smewiet, itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid in kif fis-sema hekk ta' flat. Ħobsna ta' kuljum għatina illum,
Afrina didubitna, palma nafru li min uħati għalina, u la daħanix fit-tidrib, iżda erisna mid-deni. Erisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħinina tijek, il-paċi fiż-żmina biex inkunu ħilsa dejjem mid-dinub. U mħassa minn kull inkwit aħna u nistinaw u nitemaw il-ena u miġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostoli tiegħek inħarilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tarrex lin dinubitna iżda ħares lin il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda lin triq fija intri tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li neħħi d-nubiet tad-dinja, enin dawk li huma mistiedna għal ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-ħinina tiegħek mulej għati widen għat-talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-riti tal-Patt il-qaddim għas-sakramenti tal-Patt il-ġdid hekk ukoll inwabu il-ħajja qaddima tagħna u niġġedu bit-taqaddis ta' ruħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, u l-Ben, u l-Spiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025, ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fil-sem tal-Missir, tal-Eben, tal-Espiritu Santu. Amen. Alla tana, smat tal-tana, ħlesenna u għafmana, glorja l-Missir li benu l-Espiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima orina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-dobitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija u għalli kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sama jgħida fl-ard.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti ta' disismejt, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-semawiti ta' disismejt tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa, berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dobitna, ħarrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu fit-tempju u wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija malej miegħek, ma kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dobitna, ħarrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-femma tal-Papa.
Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa għambirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Għall-arwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jissruma fil-paċi, Amen. mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Eben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosarju Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u lill-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll,
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmim għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.